Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija reġa' rrifjuta li jitlob inkjesta maġisterjali dwar l-allegazzjonijiet gravi li għamlet kontri Daphne Caruana Galizia li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejja mill-prostituzzjoni. Adrian Delija mill-konferenza tal-aħbarijiet li fija attakka li Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri. Keith Schembri xed f'inkjesta sabiex toħroġ il-verità dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu f'kampanja li għamel fil-konfront tiegħu il-Partit Nazzjonalista li bdija l-ex-kap Simon Busuttil. Iżda Adrian Delija li fetaħ attakk fuq Schembri naqas għal bosta drabi milli jwieġeb il-mistoqsijiet serji dwaru. 24 sija wara qtil ta' Caruana Galizia, Adrian Delija saħansitra mar il-qorti u waqqal libelli. Jiena waqqajt libell. Adrian Delija ma rridx iwieġeb il-mistoqsijiet dwar dawn l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus u reġa' rrifjuta li jitlob inkjesta sabiex inaddaf ismu. Visibilment skomdu Delija tħawat u beda jgħid li ma jaħrabx u ma jibżax. Jiena lest li nwieġeb kull mistoqsija li ssir, għamil li issa. Saqsini issa, jagħmel li nirri. Kif se nkunu nafu jekk inti hux vera daħħalx flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni, jekk waqajt il-libelli waqajt kull każ li għandek il-qorti u lanqas inkjesta ma ftaħt. Kif se nkunu nafu l-verità dwarek? Nittella l-qorti ma naħrabx, ma nibżax u nixed bil-ġurament. Waqajt il-libelli forsi ma trix tisma'. Tajjeb, next. Daphne Caruana Galizia għaltlek biex tmur il-qorti u tiftaħ każ il-qorti fil-konfront tiegħek. Inti ma milx. Għamiltom, weġibtom. Minħabba dawn l-allegazzjonijiet serji l-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil ma temminx li Delija huwa kredibbli sabiex imexxi l-Partit Nazzjonalista minħabba l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus li dwarhom ma jridx jitlob inkjesta maġisterjali. Biex forsi tkun kredibbli sejr il-qorti sabiex naddaf ismek Dr. Delija. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal il-mozzjoni li ressa Adrian Delija ibibnija kollha kemm fuq argument li jrid xi ħadd jintneħħa mill-kariga x'waqqaf każ tal-libell. Qal li bl-argument tiegħu Adrian Delija jista' jgħid li din il-mozzjoni tapplika għalih għax ħadd daqsu ma mar jiġri l-qorti biex iwaqqal libelli. L-unika differenza hi li f'każi oħra minkjesti maġisterjali investigaw l-allegazzjonijiet li saru u fil-każ ta' Adrian Delija m'hemmx għax saħansitra beża jmur għand il-maġistrat. Biex ċeda l-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Adrian Delija reġa' tefal ġebla fuq saqaħ għax għadu ma bedix imexxi baqa' mhux jinduna li biex ta' parti wasluh jattakka l-gvern ta' madwar wet wasluh jattakka lilu nnifsu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.